Din is-sena se ssir l-10 konferenza Mavio dwar l-avjazzjoni f'pajjiżna fuq inizjattiva volontarja li taf il-bidu tagħha fl-2010. Dakinhar erba' teħbieb inaqdu flimkien biex sena wara bdew jorganizzaw konferenza annwali dwar is-settur tal-avjazzjoni f'pajjiżna. Għal-konferenza ta' din is-sena se jkun hemm numru ta' kelliema barranin u se ssir ukoll kollaborazzjoni ma' rivista Ġermaniża li se tpoġġi lis-settur Malti taħt il-lenti ta' bdoti, linji tal-ajru u investituri barranin. Venrose Karwana li ilha dawn l-aħħar sentejn fuq il-bord ta' Mavio u tuħseb il-promozzjoni tal-avveniment spjegatilna aktar dwar din il-konferenza. Il-konferenza li norganizzaw darba fis-sena hija bxejn għal mistednin kollha tagħna. Namlu mezz li konna firxa wisa ta' delegati biex dan is-settur ikollu rappreżentazzjoni sħiħa almenu darba fis-sena jiltaqa' taħt saqaf wieħed. Barra minn hekk il-konferenza għandha mżewqa magħha il-Mavio Aviation Awards li tuħu ħsiebhom il-kollega tiegħi Joen Kallejja. Fih dan l-inizjattiva nnifisha inħoloq think tank li ressaq il-qudiem numru ta' proposti lil diversi entitajiet. Għadna kif ippreżentajna dokument lill-Aviation Advisory Committee għal politika dwar l-avjazzjoni ċivili 2022-2030 li għandu jiġi finalizzat fil-ġimgħat li ġejjin. Mavio preżentat divers numru ta' proposti fejn dan is-settur tant importanti għal pajjiżna jista' jiftaħ orizzonti ġodda li s'issa għadhom ma ġewx esplorati.